L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin sodisfatta bil-laqgħa li kellha mal-kap u d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u li fiha l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħabbar il-proposta tal-partit li jkun hemm tnaqqis fil-Capital Gains Tax. F'din il-laqgħa l-Partit Nazzjonalista għamel 3 proposti intenzjonati biex is-settur tal-kostruzzjoni jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. Proposti li ġabu reazzjoni pożittiva tal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin Sandro Ketkuti. Kien meeting pozittiv ħafna. Pozittiv il għaliex first of all l-MDA ġiet acknowledged mill-Partit Nazzjonalista li hija assoċjazzjoni mhux biss b'saħħitha imma assoċjazzjoni serja biżżejjed biex tara l-big picture. U ħadna gost li l-kap tal-Oppożizzjoni ġi bi 3 proposti konkreti fosthom tnaqqis tal-Capital Gains Tax minn fuq il-proprjetà, minn fuq it-transfers tal-proprjetà. U naħseb illi il-meeting żvolġa b'mod tajjeb ħafna. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista jaħsbu biex ikun hemm tnaqqis fit-taxxa meta tinxtara proprjetà f'żona li għandha bżonn riġenerazzjoni urbana bħal Ħamrun, Buġġibba, il-Qawra u l-Marsa. Proposta oħra hi li jingħataw inċentivi fiskali biex kumpaniji li jaħdmu fis-settur tal-kostruzzjoni jollu l-istandards ambjentali tagħhom meta jaħdmu bil-makkinarju li jużaw u li jingħataw inċentivi għal kumpaniji li jħadmu l-ogħla livelli ta' enerġija effiċenti. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin sodisfatta wkoll bl-impenn tal-Partit Nazzjonalista li jlaqqa madwar l-istess mejda lill-iżviluppaturi u lill-ambjentalisti. Il-Partit Nazzjonalista poġġina fuq il-mejda mal-NGO se hija xi ħaġa tajba ħafna. Aħna nemmnu illi l-ekonomija tista' tkun tajba biss jekk nieħdu ħsieb l-ambjent, jekk nittraskuraw waħda minnhom it-tnejn jibgħatu. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti fuq Master Plan Nazzjonali mifrux fuq 10 snin biex ikun assigurati li l-pajjiż ikollu toroq u bankini kif suppost, kif ukoll sistema alternattiva tat trasport pubbliku.